Waqt programm fuq Radju Malta l-Ministru Austin Gatt tkellem dwar il-bypasses madwar Malta. Semma fost l-oħrajn il-bypass tal-Imrieħel, bypass li f'dawn l-aħħar 8 snin tilfu ħajjithom 5 persuni. Iżda dan mhuwiex biżżejjed biex il-Gvern jagħmel footbridge biex jiffaċilita ħajjet ir-residenti li jgħixu fl-inħawi magħrufa bħala tal-Blat. Fil-każ tal-Imrieħel huwa sempliċi. Għalfejn imur non fuq ma nafx 3/4 miljun biex nagħmel bridge. Li rridu jkollu spin-off minħabba il-wheelchairs li rridu jitilgħu ta' 150 metru fuq kull naħa biex minn għalqa jitla' fil-bridge u jitfgħu fl-għalqa fiċ ħal-qorni. Għall-Ministru Austin Gatt wieħed ma jistax jikkundanna triq minħabba l-ammont ta' fatalitajiet li seħħew. Ma nistgħux nikkundannaw il-bypass minħabba fekk. Minkejja l-wedi kollha li saru mill-Gvern dwar bini ta' footbridge sas-sena 2007 issa mu ħajsir xejn. Imma jekk inti trid taqsam bypass imbagħad ir-riskju inti tieħdu. L-Oppożizzjoni permezz tad-Deputat Laburista Mary Louise Colejro Preka kienet resqet mozzjoni fil-Parlament biex tinstab soluzzjoni għal periklu li jeżisti fil-bypass tal-Imrieħel. Iżda n-naħa tal-Gvern, inkluż iż-żewġ deputati tad-Distrett, ivvutaw kontra.